Waqt konferenza tal-ahbarijiet il-Ministru Tonio Fenech kien skomdu jwieġeb domandi ta' One News dwar l-arlogg li jingħata b'rigal fid-dar tiegħu fil-prezenza tan-negozjant Gorg Farrugia li jingħata l-proklama fuq l-iskandlu tal-loti ta' commissions fuq xiri taż-żejt mill-Malta. Tonio Fenech kien skomdu jwieġeb mistoqsija ta' One News dwar jekk hux lest li jaċċetta li l-ġurnalisti jaraw dan l-arlogg bilan li jiġi stabbilit il-valur tiegħu. Il-kwistjoni l-oħra naħseb jiena l-Times ġa irrispondej dak li kelli. Tonio Fenech għażel li ma jwieġeb xejn dwar dan l-arlogg. M'għandek xejn tirrispondi rċevejt arlogg fil-prezenza tiegħu. M'għamilx intervista ma' The Times imma inti Ministru. Għaxiex inti skomdu fuq l-arlogg? Għaxiex inti skomdu? Fenech għażel li jwieġeb biss li mhuwiex biħsiebu jaqta' l-kurzita tal-ġurnalisti għaliex dawn l-affarijiet mhumiex affarina. Acknowledgeja li qra u ma għamel assolutament xejn. Naħseb Joseph Mhux ħanaraw l-arlogg jekk m'għandekx taħbi. Ħanaraw l-arlogg jekk m'għandekx taħbi. L-kurzita ġurnalistika. Ejja naraw l-arlogg. Kwalità persuna privata u m'għandekx affarijiet.